Fil-kariga l-ġdida tiegħu bħala kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia se jkun qed jaqla id-doppju ta' kemm jaqla l-Prim Ministru, sa 500 euro kuljum. Iżda mistoqsi dwar dan, Farrugia ipprefera jdawwar il-kliem. Ftit inqas minn 500 euro kuljum? Fi żmien sentej? Kelli l-mistoqsija mit-Times, publikajt il-kuntratt b'mod mill-iktar trasparenti u tistgħu taraw dik l-inqas problema, illum il-ġurnata kollox publikat. Jien nippreferi nitkellem fuq ir-riżultati. Sa tgħidilna mela kif qegħdin hawnhekk kemm se tkun qed? Li nista' ngħidlek li l-biera ħadna kif ħabbarna investiment ta' 25 miljun euro, nippreferi nitkellem fuq dawk ir-riżultati. Fil-fatt, propju kif qal il-ħabib ta' Joseph Muscat, it-Times ippubblikat kemm se jkun qed jaqla f'din il-kariga l-ġdida. Għal din l-ewwel sena fil-kariga hu se jkun qed idaħħal aktar minn 130,000 euro fis-sena, bil-paga titla sa 180,000 euro fis-sena, kważi 500 euro kuljum. Iżda meta bqajna nistaqsu dwar il-fatt li Farrugia se jkollu waħda mill-ogħla pagi fiċ-ċivil, Kurt Farrugia baqa' għaddej u prova jaħrab mill-mistoqsijiet tagħna. Ippruvajna nistaqsuh ukoll jekk għandux il-kwalifiki meħtieġa għal dan ix-xogħol, iżda anke hawn u dawwar il-kliem u ma weġibx. X'inhuma l-kwalifiki li għandek biex timla ir-rwol il-ġdid tiegħek? Inti ġurnalista, nispera li tirrispetta l-professjoni tiegħek. Grazzi. Le, jiena mhux hekk saqsejtek. Inti jekk intix kwalifikat għal dan ir-rwol il-ġdid. Jiena nista' ngħidlek li nirrispetta ħafna il-ġurnalist, kien kontu tajdu għall-Prim Ministru li kien ġurnalist, illum kontu tajdu li mhux se jkun Prim Ministru tajjeb u llum konna qed nitkellmu fuq ir-riżultati. Okej, mhux dik il-mistoqsija però. Mafuż bl-istess mistoqsija l-eks kap tal-komunikazzjoni ta' Muscat u persuna qrib tiegħu sa minn meta tnejn li huma kienu jaħdmu qrib xulxin fis-Super One, ftaħar b'investiment minn kumpanija li bdiet topera f'pajjiżna grazzi għal viżjoni li kellu gvern nazzjonalista. Fil-fatt u kien għadu kif attenda attività tal-Lufthansa Technik li bdiet topera f'pajjiżna fl-2009, meta dak iż-żmien il-gvern kien jara kif se jwessa l-ekonomija tal-pajjiż b'setturi ġodda u innovattivi bħal avjazzjoni, il-farmaceutika, il-gaming u s-settur finanzjarju. Għadek ma weġibx mistoqsija tiegħi, xi kwalifikċi għandek għal dan ir-rwol? Ir-riżultati jitkellmu waħedhom. Il-bieraħ ħabbarna investiment ġdid ta' 25 miljun euro, expansion tal-Lufthansa Technik. U minkejja li qal li jirrispetta lil ġurnalisti, xorta baqa' ma rridx iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News, la dwar il-paga u lanqas dwar il-kwalifiċi. Tista' tiċċekkja bil-qalb kollha, tista' taqra l-artiklu sew li ħareġ tinduna li hija gidba. Iżda l-istess artiklu li kwota Farrugia jikkonferma dak li għadna aħna dwar il-kważi 500 euro kuljum li se jkun qed jaqla. Inti tħossok komdu li ħad tkun qed tieħu pakkett finanzjarju ta' dik l-istatura at this point f'dan ir-rwol. Jien inħossni komdu nitkellem fuq ir-riżultati li qed niksbu. U b'dak il-kliem ħarab għal ġol karozza li kellu tistennih f'paniku tant li njora għal kollox il-mistoqsijiet tal-Midja Laburista.